Erba' tfajliet Franċiżi ngħataw sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena u multa ta' 700 euro kull wieħed wara li ammettew li l-erba' li għadda daħlu f'sit kulturali u qabdu nar bi pjanti protetti. Fil-qorti ngħad kif it-tfajliet ma kinux jafu li kienu qegħdin f'sit kulturali u l-pjanti użati huma protetti. Il-prosekuzzjoni u d-diviża qablu li s-sentenza m'għandix tkun waħda ta' ħabs għaliex kien żball ġenwin. Mara ta' 46 sena mill-Ħamrun baqgħet tinżamm arrestata wara li wieġbet mhux ħatja li nifdet sider is-sieħeb tagħha bis-sikkina tal-ċina waqt argument. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba l-ħelsin mill-arrest kif kien hemm biża' serja ta' intraġġ tal-provi u hija diġà kienet inħelset mill-arrest u kienet ordnata biex ma tavviċinax lis-sieħeb tagħha. Komplet il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Jeffrey Varghese mix li fl-24 ta' Wissu daħal fil-karozza tal-mara messa eddida u ser ila l-karozza. Fil-qorti xedet il-vittma ta' dan l-allegat rejat fejn spjegat dak li ġara l-ħabta ta' 7 ta' filgħaxija dakinhar. Hija qalet li kienet qed issuq il-qawra u ħarġet mill-karozza. Xi daħlet lura qalet li rat lill-imputat bil-wieqfa quddiem il-van. L-imputat allegatament sakkara fil-karozza beda jsuq biha ħdeħ waqt li jaqbdilha sidira u saqajja. Hija qalet li bdiet tipprova toħroġ mill-karozza iżda l-imputat qallilha li jekk toħroġ se jisparala. Kevin Azzopardi ta' 45 sena mill-Furjana ntbagħat 9 xhur ħabs wara li ammetta li seraq minn ġoniċċa fil-Furjana. Huwa kien akkużat li f'Novembru tas-sena l-oħra seraq flus kontanti u għamel ħsara fuq biba ta' niċċa fil-Furjana. Il-qorti kkundannatu sentenza ta' priġunerija u talbet lid-direttur tal-ħabs biex jara li jingħata l-għajnuna li għandu bżonn biex jeleb il-vizzju ta' droga. Gerard Guilford ta' 45 sena mill-Fgura nata sentenza ta' 8 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara nstab ħati li fl-2018 ikkaġuna ġrieħi gravi lil raġel ieħor. L-akkużat li kien jaħdem bħala bouncer fi stabbiliment Fwitiline weġġa' gravi lil raġel ieħor billi taħdaqa ta' ras u kissirlu mnieħru. Il-vittma marjam ir-rapport lassa u meta l-pulizija kelmu lill-akkużat dan qalilhom li l-vittma kien qed jittanta tfajla wara li wissieħ tefew il-barra minn fuq il-post. Din il-verżjoni kienet ferm differenti minn dik tal-vittma, iżda l-maġistrat sostniet li anke jekk il-vittma kienet jagħti fastidju fl-istabbiliment, l-akkużat kellu biss ikeċċih il-barra u mhux iweġġew.